Kitba akademika, mit akademiku minn 14 il-fakultà differenti fl-Università ta' Malta ikkonkludew li l-emendi proposti għall-att dwar il-protezzjoni tal-embrjuni idajfu b'mod serju il-protezzjoni tal-embrjun uman fl-istadju l-aktar vulnerabbli tiegħu. L-akademiċi appoġġjaw bisħieħ is-servizz tal-IVF illi bħalissa qed jingħata biex jgħin koppji infertili. Dan is-servizz iddaħħal bl-approvazzjoni unanima tal-Parlament għal liġi imħejjija mill-Partit Nazzjonalista. L-akademiċi jisħu li dan huwa servizz essenzjali li għandu jibqa' jiġi mtejjeb sabiex il-koppji infertili jingħataw l-aħjar trattament u għajnuna possibbli. Il-liġi u l-prattika preżenti jagħtu lil dawn il-koppji infertili isserħan il-moħħ li d-dinjità tal-embrjun hija rispettata u li jingħata protezzjoni sħiħa. Al kontrarju, jisħu l-akademiċi, permezz tal-emendi proposti mill-Gvern, l-embrjun tal-koppja infertili ser jitqies bħala oġġett. Fil-kitba akademika, l-grupp ta' mit akademiku jispjega kif il-protezzjoni tal-embrjun uman tiddajjef permezz tal-ifriżar tal-embrjun, ir-rimi ta' embrjuni żejda li mhumiex adottati, id-donazzjoni anonima ta' gameti u surrogazzjoni. L-akademiċi jisħu li l-ifriżar tal-embrjuni iġib miegħu problemi psikoloġiċi, legali u morali, fosthom il-ħtieġa ta' orfanatrofji tal-embrjuni u l-għażla ta' embrjuni għall-impjantazzjoni u oħrajn għall-ifriżar. L-akademiċi jisħu li l-emendi se jwaslu għar-rimi tal-embrjuni żejda li ma jkunux adottati, minħabba li l-ġenituri prospettivi aktar xikunu inqas imħajra li jadottaw dawn l-embrjuni friżati, għal-raġuni li dawn l-embrjuni friżati diġà kienu meqjusa bħala inferjuri fl-ewwel proċess tal-għażla. Fil-kitba akademika l-akademiċi jkomplu jisħu li d-donazzjoni anonima ta' gameti tista' twassal għal numru ta' riski għas-saħħa u għal konsegwenzi psikoloġiċi minħabba li tfal imwielda b'donazzjoni ta' gameti qatt ma jkunu jistgħu jistabbilixxu relazzjoni mal-ġenituri bioloġiċi tagħhom. Dwar is-surrogazzjoni l-akademiċi jgħidu li dan huwa mod ieħor kif ġisem il-mara jitqies bħala oġġett. Huma jisħu li t-terminu surrogazzjoni altruista huwa terminu qarrieq għax skont il-liġi l-om li twellet tarbija ta' ħaddieħor tirrinunzja l kwalunkwe responsabbiltà li trabbi l-wild bħala tagħha u l-wild ma jingħatax il-possibilità li jitrabba mill-istess omm milli welditu. L-akademiċi jinkludu fost l-oħrajn tobba, professjonisti fil-kura tas-saħħa, patoloġi, ġinekologi u ostetriċi, avukati, social workers, psikologi, counselors, filosofi, teologi, xjentisti u professjonisti fil-qasam tal-politika pubblika u soċjali.